Il-Prim Ministru tal-Italja Matteo Renzi se jżur pajjiżna nhar il-ħamis. Iż-żjara li mistennija ddum ftit sigħat hija l-ewwel żjara statali tiegħu f'Malta minn meta fi frar tas-sena li għaddiet inħatar Prim Ministru tal-Italja. Matteo Renzi se jkollu taħdidiet mal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat bl-aġenda tad-diskussjoni mistennija tinkludi l-immigrazzjoni irregolari, il-qagħda politika fil-Mediterran u s-settur tal-enerġija. Fil-fatt, tul iż-żjara tiegħu f'Malta, Renzi mistenni jkun preżenti għall-inawgurazzjoni tal-proġett tal-Interconnector. Proġett li beda jaħdem fl-aħħar jiem u li joffri konnessjoni tal-enerġija bejn Malta u Sqallija biex Malta issa tagħmel parti mill-grid Ewropew. Iż-żewġ mexxejja li huma fost l-aktar żgħażagħ mill-mexxejja tal-Unjoni Ewropea kienu ltaqgħu f'Ruma fi frar tas-sena li għaddiet. Dan meta l-Prim Ministru Malti kien fost l-ewwel mexxejja li ltaqgħu ma' Renzi wara li dan kien ħadd tmexxija tal-pajjiż. Għal nofs is-sena li għaddiet l-Italja kellha l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u tul dak il-perjodu komplew jissaħħu relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi illi għandhom diversi sfidi komuni. Fost oħrajn it-tnejn jifhmu l-importanza tal-politika mediterranja.